Il-Partit Laburista appella lill-Kummissarju għat-tfal sabiex tinvestiga kif tfal illi suppost ikunu rikoverati fil-Young People's Unit f'Monte Carmeli qed jispiċċaw fis-swali f'dan l-istess sptar ma' pazjenti adulti. Il-Kummissarju tat-tfal għandha bl-aktar mod urġenti tidħol biex tinvestiga din is-sitwazzjoni dwar każijiet ta' tfal li qed jitqiegħdu f'postijiet mhux adatti ġewwa Mount Carmel ilha tissemma immissa waslet tassew fil-qiegħ tagħha. U għaldaqstant l-appell tal-Partit Laburista l-Kummissarju tat-tfal huwa wieħed mill-iktar urġenti biex tidħol tinvestiga li jinstab ir-rimedju meħtieġ. Mary Louise Colero Prek appellat ukoll il-Gvern sabiex ikun responsabbli u jagħti lil dawn it-tfal it-terapija xierqa għalihom f'ambjent li hu adattat għalihom. It-tfal li jbatu b'mart mentali suppost ikollhom persuna mħarġa magħhom, ħaġa illi mhijiex qed issir għax m'hemmx biżżejjed nies imħarġa. Mhux biss, iżda dawn it-tfal qed jinżammu ma' adulti li jbatu wkoll bi problemi mentali f'ambjent illi mhuwiex xieraq għalihom. Colero Preka qalet li l-Gvern jgħid ħaġa u jagħmel oħra. Sa ftit xhur ilu kelliem ewlieni għall-Gvern kien ammetta li t-taqsima ta' tfal li jbatu minn problemi ta' saħħa mentali il-Young People's Unit m'għandix tibqa' tkun f'Monte Carmeli. Iżda s'issa għadu ma sar xejn u b'nuqqas ta' etika u sensittività kbira saret il-prassi f'dan l-isptar li jitqiegħdu tfal fis-swali f'dan l-isptar minflok fit-taqsima adattata għalihom. Sa dan it-tant mistoqsijiet li One News bagħat lill-Gvern dwar din is-sitwazzjoni t-tlieta wara nofsinhar baqgħu ma ġewx imwieġba.